8 ta' Settembru, l-ewwel jum nazzjonali, din hija tema ta' wirja li qed tittella fil-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt Valletta biex tiċċelebra Jum il-Vitorja. Din il-wirja tfakkar 3 avvenimenti storiċi fundamentali għall-identità Maltija: it-tmiem tal-assedju l-kbir fl-1565, il-kapitulazzjoni Franċiża fl-1800 u dikjerazzjoni tal-armistizju mill-Italja fit-tieni Gwerra Dinjija fl-1943. Il-wirja li qed titella fis-Sala tat-Tron tinkludi għadd kbir ta' artefatti mill-kollezzjoni nazzjonali li qed jiġu eżebiti flimkien għall-ewwel darba. Brabta mal-assedju l-kbir, il-viżitaturi jistgħu jaraw l-affreski li jżejnu l-istess palazz, akkumpanjati minn mapep, medalji u muniti tas-seklu 16 fost oħrajn. Il-kapitulazzjoni Franċiża tinsab irrakkuntata bi platti kbar tal-fidda offruti mill-Maltin lill-Ingliżi, flimkien ma' medalji ta' eroj Maltin u sonett miktub lidejn bħala parti mit-tħejjiet taċ-ċelebrazzjonijiet tar-rebħa. Eqreb għal żmienna fost l-esebiti relatati ma' tmiem tal-aħħar Gwerra Dinjija hemm pistola ta' uffiċjal Taljan bil-kaxxa tagħha, stampa tal-1943 tal-Bambina tal-Isla u gazzetta oriġinali tad-9 ta' Settembru tal-istess sena li tirrakkonta il-momentu kruċjali tal-aħħar gwerra. Dwar dan spjega aktar il-kuratur tal-Palazz Emanuel Magrokonti. Meta ċediet l-Italja fil-festa eżatti tal-Bambina u hemmhekk Malta u ħanajdu hekk iċ-ċentru tal-Mediterran kellhom nifs ġdid f'din il-gwerra mondjali. L-esperjenza tal-viżitaturi akkumplementata minn katalgu flimkien ma' pubblikazzjoni ġdida tal-istoriku Karmel Kassar dwar ħajjet il-Gran Mastru di Vallett. Il-wirja tibqa' miftuħa kuljum bejn l-10 ta' filgħodu u s-6 ta' filgħaxija sa nhar il-Ħadd 14 ta' Settembru.